Anzjan Ħamrunis sofra ġrieħi gravi u jista' jgħodda b'waħda wara li kien involut f'ħabta frontali bejn karozza u bowser tal-ilma fil-limiti tax-xatt tal-Assara tal-Għeneb fil-Marsa. Il-każ seħħ l-ħabta tal-11 ta' filgħodu meta għal xi raġuni seħħ impatt bejn Daihatsu Hijet misjuqa minn raġel ta' 70 sena mill-Ħamrun u l-Bowser misjuq minn raġel ta' 33 sena residenti ħaż-Żabbar. Minkejja l-gravità tal-inċident, l-anzjan jista' jqis ruħu xxurtjat li mal-ħin tal-impatt inserta li fuq il-post kien hemm żewġ pulizija li tawh l-ewwel għajnuna u kontrollaw is-sitwazzjoni sakemm wasal tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Il-kuntistabbli Eman Cilja u Karla Pira kienu għaddejjin bil-qadi ta' dmirijietom ix-xatt tal-Furjana meta semgħu ħoss kbir. Dawn mill-ewwel marru fuq il-post biex jaraw x'kien ġara u sabu qudiemhom l-anzjan, partijiet minn ġismu maqbuda taħt it-tifrik tal-karozza tiegħu stess. Mingħajr ma ħasbuha darbtejn, iż-żewġ kuntistabbli taw l-ewwel għajnuna lill-individwu billi daħlu minn wara tal-van, qalaw il-bieba u l-windscreen u ħarġu s-saqajn l-anzjan minn taħt id-dashboard tal-vettura. Xhieda fuq il-post qalu ma' One News li l-att erojku ta' dawn iż-żewġ pulizija kien strumentali għal saħħet l-anzjan u faċilita x-xogħol tal-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tat-tim mediku ta' Mater Dei. Minkejja li x-xufier tat-trakk ma sofra l-ebda ġrieħi, fuq il-post ingħata l-parir mill-pulizija li jżur ċentru tas-saħħa minħabba li seta' kien qed isofri minn xokk. Raġel sofra ġrieħi gravi wara li għal-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu waqa' minn qoli ġewwa binja fi triq Darġan il-Gżira. Il-Pulizija tad-Distrett marru immedjatament fuq il-post u minn stħarriġ li sar irriżulta li raġel sqalli ta' 42 sena indarab wara li għal xi raġuni waqa' qoli ta' madwar 5 sulari minn bokka ta' lift. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa, fejn aktar tard ġiet ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.